talba ta' affidament lill-Madonna miktuba mill-Papa Franġisku għal dan iż-żmien ta' prova fejn id-dinja imaħkuma mill-coronavirus. Taħt il-ħarsin tiegħek nistkennu qom qaddisa ta' Alla. Fil-qagħda drammatika ta' bħalissa mimlija tbatija weġġieħ li qed jifnu d-dinja kollha lejk induru qom Alla u qom tagħna u nfittxu l-kien taħt il-ħarsin tiegħek. U Veġni Marija, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina f'din il-pandemija tal-coronavirus. U farraġ lil dawk li ħossuhom infarka u qed jolfqu minħabba fl-eżiz tagħhom mejtin, xi darba mitfuna b'mod li jħalli ġerħat miftuħa fir-ruħ tagħhom. Wiesen lil dawk li huma mħassbin għal persuni morda li biex ma jirriskjawx li jittieħdu ma jistgħux ikunu qrib tagħhom. Imla bil-fiduċja lil min jinsab anzjuż għall-futur inċert, għall-konsegwenzi fuq l-ekonomija u fuq ix-xogħol tiegħu. Qom Alla u qom tagħna, itlob għalina quddiem Alla mis-sier il-ħnina. Biex din il-prova qiebsa tintemm, ħanerġgħu naraw ix-xefaq tat-tama u tas-slim. Bħal f'kana, idħol int quddiem l-Iben Divin tiegħek u tolbu irgħod faraġ lill-familji tal-morda u tal-vittmi u jiftħilhom qlubhom għal fiduċja. Żomm idejk fuq it-tobba, l-infermiera, il-ħaddiema fl-isptarijiet, il-volontiera li f'dan il-perjodu ta' emerġenza jinsabu fuq quddiem net u qed iqiegħdu ħajjithom friskju biex isalvaw ħajjiet ta' oħrajn. Sieħeb int, itħabrik rojħku tagħhom u għatihom il-qawwa, it-tieba u s-saħħa. Kun qrib ta' dawk li lejlu nar jassistu lill-morda kif ukoll tas-saċerdoti li b'attenzjoni pastorali u ħeġġa evanġelika qed ifittxu li jgħinu biwiżnu l-kulħadd. Veġni Marija, dawwal l-imħuħ tan-nies tax-xjenza biex isibu soluzzjonijiet ġusti ħalli tinteleb din il-marda. Għejn lill-mexxejja tan-nazzjonijiet biex iħabbirku berf, għożda u ġenerożità jagħtu l-għajnuna lil dawk li m'għandhomx meħtieġ biex jgħixu. Jippjanaw soluzzjonijiet soċjali u ekonomiċi, viżjoni fit-tul u fis-spirtu ta' solidarjetà. Marija Santissima, miss il-kuxjenzi biex is-somma enormi ta' flus użati biex jiżdiedu u jissaħħu l-armamenti jintużaw minn flok biex jippromuovu studji tajba bris il-prevenzjoni ta' katastrofi simili fil-futur. Maħbuba hom tagħna, seddaq fid-dinja kollha sens ta' appartenenza għal familja waħda kbira. Fl-għarfien tar-rabta li xxierek il-kulħadd biex fi spirtu ta' aħwa u ta' solidarjetà nagħtu l-għajnuna tagħna f'tant sitwazzjonijiet ta' faqar u ta' miżerja. Ħeġġiġna biex inżommu sħaħ fil-fidi, nipperseveraw fil-qadi u ma nedew qatt nitolbu. O Marija, faraġ tal-imġarbin, ħaddan miegħek li l-uliedek kollha turufnati u itlob lil Alla biex ma jdumx ma jerfa' id-dreħ setan tiegħu u jeħlisna minn din l-epidemija terribli biex hekk il-ħajja tagħna terġa' lura f'serenità għar-ritmu normali tagħha. Fik nafdaw, int li bid-dija tiegħek iddawwa lill-mixja tagħna bħala sinjal ta' salvazzjoni u ta' tagħna. O Ħanina, o Pija, o Ħelwa Verġni Marija. Amen.